M'intix waħdek ċempel 1770 li tfittex l-għajnuna huwa l-ewwel pass għal ħajja ħjar iżda daqs kemm huwa importanti li tingħata l-għajnuna daqshekk ukoll huwa ta' importanza li tagħti widen lil persuna f'mument ta' diffikultà. Sostniet dan Deborah Francalanza mill-Fondazzjoni Richmond ma' Net News fejn spjegat li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena rċevew ma' 80 telefonata l-għajnuna b'rabta ma' saħħa mentali, partikolarment mingħand persuna ta' età żagħżugħa. Dan l-aħħar qed naraw bidla fid-demografika, jiġifieri issu riċentament qed naraw żieda f'nies illi għadhom żgħar, nies illi għandhom in their late teens jew early 20s illi qed javviċinaw ir-Richmond biex ifittxu l-għajnuna li għandhom bżonn. Hija saħqet li l-appelli għall-għajnuna jaslu minn kull strata tas-soċjetà u li kulħadd jgħaddi minn momenti diffiċli fil-ħajja, momenti li ċertament ikollok bżonn il-wens meħtieġ. Deborah Francalanza spjegati li kull wieħed u waħda minn fostna xi darba jaf ikollu bżonn l-għajnuna tal-inqas jiftaħ qalbu ma' xi ħadd u dan il-pass mhux wirja ta' djufija iżda ta' umanità u kuraġġ. Kollha kemm aħna suscettibbli li nesperjenzaw problemi ta' saħħa mentali jekk wieħed joqgħod jaħseb ftit issu wieħed ikun jista' jidentifika esperjenzi jew episodji li jkun għadda minnhom u jekk m'għaddix minnhom u personali jkunu għaddew minnhom nies viċin tiegħu. Jiġifieri wieħed ma jistax jgħid illi hemm strata partikolari jew hemm grupp ta' nies partikolari li huma biss at risk li jesperjenzaw problemi ta' saħħa mentali jew li jmutu bis-suwiċidju, però wieħed ovvjament ikun jista' jidentifika nies li huma iktar at risk fosthom nies li għandhom problemi soċjali jew inkella għandhom nuqqas ta' sapport soċjali. Hija spjegati li sfortunatament fl-aħħar xhur pajjiżna ra żieda fis-suwiċidji bl-aktar suscettibbli jkunu irġiel per raġunijiet ikunu varji. Uħud mill-każi ikunu għaliex ħafna minnhom ma jħossuhomx komdi jiftħu qalbhom. Xi ħaġa li nnotajna dal-aħħar hija li l-irġiel jidher li għandhom iktar ċans li jmutu bis-suwiċidju. Hemm raġunijiet varji għal xiex jista' jwassal għal dan, fosthom forsi qisha din l-idea li l-irġiel għandhom iktar ikunu maċċows. Allura l-irġiel issa din is-social perception tal-irġiel li hum iktar b'saħħithom jaf iżommhom lura xi kultant milli they reach out u jitkellmu u allura qisu they start getting to the bottom of their issues. Mistoqsija minn Net News il-kellima mill-Fondazzjoni Richmond sostniet li numru ta' individwi li qed isofru minn sfidi ta' saħħa mentali jista' jkun li jfittxu jaqgħu fil-vizzju ta' sustanzi illeċiti. Iżda jaf ikun hemm każi oħrajn li proprju dawn il-vizzji ikunu l-oriġini tal-problemi ta' saħħa mentali li jkunu għaddejjem minnhom. Fejn tidħol il-korrelazzjoni bejn il-problemi ta' saħħa mentali u affarijiet oħra, ovvjament kull każ irid jiġi meqjus within its own right. Però iva hemm jeżistu każijiet fejn dak li jkun hemm ikollu problemi ta' saħħa mentali u jiżviluppa coping mechanisms varji, kulħadd jiżviluppa l-coping mechanisms tiegħu fosthom sfortunatament ikun hemm min jirrikorri għall-użu ta' droga. Però ma nistgħux ngħidu illi kull min għandu problemi ta' saħħa mentali juża droga. Hemm każijiet ukoll fejn persuna tkun tagħmel użu minn sustanzi u mbagħad dawn jikkawżaw problemi ta' saħħa mentali, però kif diġà qed kull każ irid jiġi meqjus għalih innifsu. Fil-waqt li spjegat dwar l-importanza li nsibu ħin għal xulxin u nagħtu widen lil dawk qrib tagħna fosthom anke permezz ta' First Aid Course brabta ma' saħħa mentali li qed jingħata proprju mill-Fondazzjoni Richmond. Wieħed jista' jibda billi jkun ta' widen għal dak li jkun, jitkellem mal-persuna, ma jkunx hemm element ta' judgment, jiġifieri nisimgħu il dak li jkun mingħajr ma niġġudikaw, u ovvjament nistgħu wkoll inħeġġu l-persuna u nagħmlu kuraġġ lill-persuna sabiex tfittex għajnuna mingħand professjonisti. Għalaqstant, jatemmet tajt li kull minn għaddej minn sitwazzjoni simili għandu kull faċilità sabiex javviċina kemm lill-Richmond Foundation fuq in-numru 1770 jew l-Olichat ukoll imħaddem mill-istess fondazzjoni fost diversi għajnuniet oħrajn li preżentament hawn f'pajjiżna. Richmond Foundation għandna professjonisti li qegħdin hemmhekk speċifikament biex jieħdu telefonati tagħkom biex iwieġbu l-messaġġi tagħkom, għandna l-linja 1770 illi jekk wieħed iċempel ikun hemm nies professjonisti imħarġa f'dan il-qasam sabiex joffru l-assistenza tagħhom. Jeżisti wkoll l-Olichat li hija chat room tar-Richmond Foundation, offruta minn Richmond Foundation fejn wieħed ikun jista' wkoll isaqsi għall-għajnuna. Francesco Catania, għal Net News.